Il-mulejja tikom islim. Wasanna għarraba opra tal-ħniena il-qal minnu bladar. Il-kelma talla turina fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 27-28, kemm il-poplu tagħna din is-sejħa li jieħu ħsieb nies li huma bladar kienet ġiet mogħtija lilu minn żmien il-qedem. San Pawl jinżel Malta ma' sħabu għaliex kienu se jerqu u kienu bladar u l-poplu tagħna laqahom. Il-qal minnu bladar ifakkarna li l-emigranti għandna nħobbuhom u nirrispettawhom. Il-qal minnu bladar għandu jgħinna biex meta nkunu fuq il-Facebook qatt ma npoġġu posts li jmorru kontra daw ħutna, anzi lil daw il-ħutna jtuhom id-dinjità li jistħoq ilhom. Il-qal minnu bladar ifisser ukoll li nippromovu anke t-tagħlim tal-Vanġelu u tal-Knisja, speċjalment ta' Papa Franġisku favur l-emigranti. Dan ma jfissirx ħuti illi daw ħutna m'għandhomx jiġu mejjuna biex jintegraw fis-soċjetà tagħna, altru li għandhom jiġu mejjuna. Però kemm hu sabiħ li aħna nagħmluha aktar faċli, nagħmlu ilhom aktar faċli li dawn in-nies ikunu milquha fostna. U jekk inti tara dan il-klipp u tisma' xi ħadd li qed jitkellem kontra l-immigranti, inħeġġek biex tkun sod u soda u tiddefendi l-daw ħutna għaliex wara kollox kif qalilna Ġesu. Kont barrani u l-qajtuni u Ġesu jiġi għandna f'Malta f'dawn in-nies. Ma taqblux miegħi li nagħmlu tajjeb li nilqawhom għax meta nilqawhom qed nilqgħu lili.